Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela ċaħad b'mod kategoriku l-allegazzjonijiet li saru mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista it-tlieta meta ppreżentat lista ta' 100 prodotti li skonta żdiedu fil-prezz minħabba tariffi ġodda introdotti mill-Awtorità tal-Mediċini. Waqt is-seduta parlamentari tal-4 Dr. Abela deskriva l-allegazzjonijiet li saru mix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri bħala serji u qal li għandhom lan biss li jiskreditaw il-ħidma tal-Gvern f'dan il-qasam. Il-Ministru spjega li l-lista preżentata tinkludi qatt sostanzjali ta' prodotti li lanqas biss huma mediċini u għalhekk min natura tagħhom ma setgħux jiġu affettwati minn xi tariffi relatati. U qajjem ukoll dubji dwar is-sors tal-lista u staqsa jekk din kienet ġiet verifikata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni qabel ippubblikaha. Anke għax il-prezzijiet tal-mediċini msemmija kienu fissati 3 snin ilu qabel l-introduzzjoni ta' kwalunkwe tariffa u wara negozjati mal-kumpaniji tal-mediċina waslu biex 66 mediċina jiġu offruti bl-orħos prezz possibbli ħalli jkunu aċċessibbli għal kulħadd. Mill-2023 il-hawn dawn il-mediċini baqgħu b'dak l-istess prezz. Mhux vera li żdied il-prezz tagħhom. Ħanajdlek x'in il-verità, Mr. Speaker. Il-verità hi li kif għadt jien wara li ħarġu t-tariffi, kif wijat jien minn ġodin il-Kamra, jiena wet li l-Awtorità tal-Mediċini ħatkun qiegħda fit-trattazzjoni mal-kumpaniji tal-mediċini f'pajjiżna biex bit-tariffi u mingħajrhom aħna inkomplu ninnegozjaw roħs ta' prezzijiet tal-mediċini. Il-Ministru kritika wkoll il-Midja Nazzjonalista li reġgħet xerdet informazzjoni żbaljata billi ddeskriviet is-sitwazzjoni bħala waħda allarmanti. Waqt ir-risposta tiegħu Dr. Abela saħaq li f'dan il-qasam m'hemm l-ebda lok għal tixrid ta' miżinformazzjoni. Ħanerġa' ngħid il-miżinformazzjoni u l-allarm f'dak li għandu x'jaqsam il-materja tal-mediċini huwa dis-servizz għal pajjiżna u issa speċjalment għal din l-ogħla istituzzjoni tal-Parlament. Fid-dawl ta' dan kollu l-Ministru preżenta lista oħra ta' 26 mediċina li fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jerġgħu jorħsu bħala xhieda tal-ħidma kontinwa tal-Gvern biex jiżgura li mediċini essenzjali jibqgħu aċċessibbli għal kulħadd bil-għan li kull ċittadin ikollu dritt għal ħajja ta' kwalità.